Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa f'dan ir-rabaħat tal-Avvent, l-aħħar ħadd qabel niċċelebraw it-twelid ta' Siedna Ġesu Kristu, kif nagħmlu kull nhar ta' Sebt nofru għal benefatturi ħajjin u mejtin tas-santwarju, kif ukoll skont l-intenzjonijiet ta' dawk kollha li tefgħu it-talbiet tagħhom, il-weġat tagħhom f'riġlejn Omna Marija. Hija wħud Jeżies inħossuna l-koll kemm aħna milquwejn minn dak li jrid isir bniedem bħalna u ġej biex jiltaqa' magħna, biex ikunu il-ferħ fil-ħajja tagħna. U dawn ħsibijiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna, ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Int il-mibow tal-Missier, mulej ħniena. Int li sirt bniedem bħalna fil-ġuf tal-Verġni Mbierka, Kristu ħniena. Int il-ferħ ta' dawk li jilqgħuk, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Sawwa b'fruħna mulej il-grazzja tiegħek biex aħna li bitħabbira tal-Anġlu għarafna lil Kristu ibnek sar bniedem bil-passjoni u l-mewt tiegħu naslu fis-sebħ tal-qawmien mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Mikeja. Dan jgħid il-mulej: Int Betlehem ta' Efrata, ċkejkna fost il-familji ta' Ġuda. Minnek għad joħroġ li dak illi jkun prinċep f'Iżrael. Huwa għandu l-bidu tiegħu mill-qedem sa minn dejjem ta' dejjem. Għalhekk il-mulej jitlaqhom sa meta teħles dik li jiflu ġieħ tal-ħlas. Imbagħad il-bqija ta' ħutu jerġgħu lura fost ulied Iżrael. U hu joqgħod jira il-merħla tiegħu bil-qawwa tal-mulej, bil-glorja ta' isem il-mulej Alla tiegħu. U huma jagħmru fi żgur għax issa tkun kbira setetu sa trufijiet l-art u dan ikun isliem. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu, mulej itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Mulej itfa' d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Oraj ta' Izrael, għati widen, int li qiegħed fuq il-kerubini iddi, għajjem il-qawwa tiegħek u wejja ħassalvana. Mulej itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Erġa' ejja, Alla tal-eżerċti, ħares mis-sema u wara u żur il-din id-dilja, ħuħsib dak li ħawlet l-lemendnija tiegħek, ir-rimja li jint kabbart għalik. Mulej itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Ħatkun idek fuq il-bniedem tal-emintek, fuq il-bniedem li jint saħħaħt għalik. Aħna ma nitbedux minnek, roddilna l-ħajja u aħna nsejħu ismek. Mulej itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. It-tieni qari. Hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rieda tiegħek. Qari mill-Ittra lil Lut. Ħuti. Kristu meta daħal fid-dinja qal: sagrifiċċju u offerta int ma ridx, imma ġisem int ħejjejt għalija. Vittmi maħruqa
u vittmi għad-nubiet lilek ma oġbux. Jiena mbagħad hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rieda tiegħek, o Alla, kif fil-ktieb hemm miktub fuqi. L-ewwel qal sagrifiċċji u offerti, vittmi maħruqa u vittmi għad-nubiet la ridthom u lanqas oġbuk, għalkemm dawn titlobhom il-liġi, imbagħad qal hawn jien ġejt biex nagħmel ir-rieda tiegħek. B'hekk Alla neħħa s-sagrifiċċji tal-ewwel biex qiegħed flokhom tat-tieni. Bis-saħħa ta' din ir-rieda aħna konna mqazzin permezz tal-offerta tal-ġisem ta' Ġesu Kristu magħmula darba għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Ara, jiena l-qaddejja tal-mulej, ħajsir minni skont kelmtek. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret ħaffef lejn l-oljiet f'belt tal-Lodija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lil Eliżabetta. Malli Eliżabetta semet lil Marija sselmilha, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha u Eliżabetta imtliet bl-Ispirtu Santu u nfexxet fajta kbira u qalet: Imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan li jom il-mulej tiegħi tiġi għandi? Għaxara, malli smajt widnejja il-leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, ħinija dik li jemnet li jseħħ kull ma bagħat jgħidilha il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Ir-raba' ħadd u l-aħħar ħadd tal-Avvent, il-ħadd ta' qabel niċċelebraw it-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu, u għal-ħadd iddedikat dejjem kollu kemm hu lill-persuna ta' Marija. Aħna mdorrijin ngħidu l-miliet iġib il-ferħ miegħu. U bir-raġun, imma l-ferħ veru mhux il-ferħ li jiġi mir-rigali, imma l-ferħ veru tal-qalb. Li wieħed xwejja darba qal lin-neppu tiegħek qallu il-ferħ tal-qalb u l-imħabba u s-sinċerità ma tistax tgżwirhom fil-pakkett tar-rigali. U l-Vanġelju tal-lum jgħidilna eżatt kif jien u int nista' nimtela bil-ferħ. L-aħħar sentenza li tgħid Eliżabetta li bija tfaħħar lil Marija. Mhijiex sentenza li qalet Eliżabetta mir-rajja, imma hija sentenza għaliex bil-qawwa tal-Ispirtu Santu Eliżabetta tistqar u tgħid il-verità
imnebħa minn Alla lila. Elisabetta malli semet it-tislima ta' Marija imtliet bl-Ispirtu Santu. Mena dak li jissa ħad titkellem Elisabetta sej profeta dak il-moment. Għaliex ħadd wassal mhux tant il-kelma tagħha imma l-kelma ta' Alla. U tistqar min fejn ġini dan li jom il-mulej tiegħi tiġi għandi. L-ewwel kelma. U tagħlaq billi ddur fuq Marija u tgħidilha Iva, ħinja dik li jemnet li seħ kull ma bagħad jgħidilha l-mulej. Elisabetta ddur fuq Marija u tgħidilha veru, inti tassew mara mimlija bil-ferħ, ħienja, ferħ li jimla l-qalbek, ma jonqsok xejn. Kemm xi drabi ngħidu għall-itfal tagħna. Iwa għandek kollox. U dejjem trid iżjed qatt m'inti kuntent. Kemm nisimgħuha din il-frażi. Għandek kollox. U qed tfittex lena tiegħek f'affarijiet li jagħtuk ftit pjaċir u jispiċċa kollox. U għal din il-mistoqsija, imma fejn insib ilena veru li jimla l-qalbi, li jagħti sens il-ħajja tiegħi. U Elisabetta tgħidilha l-Marija, inti ħienja, inti mara ferħana mhux ta' bxejn li fil-Magnificat, Marija x'tistqar, ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi. Elisabetta iddur fuq Marija u tgħidilha inti ħienja għax inti f'ħajtek emmint u għożejt il-kelma t'Alla. Elisabetta lil Marija ma tfaħħariex tgħidilha inti għandek tkun ferħana għaliex inti bħalek sessi rom. Inti mara ħienja għax inti għandek fik il-kelma t'Alla. Dik il-kelma ta' Alla li inti laħħamta u qiegħda ħajja fil-ġuf tiegħek. Dan huwa l-ferħ eżis tal-miliet. Il-ferħ tal-miliet jiġi minn kemm jiena u int inkun lest li nilqa' f'qalbi il-kelma ta' Alla. Imma dik il-kelma tal-Alla jeħtieġ li jiena wkoll bħal Marija inlaħħamha f'qalbi. Tgħiduli kejf? Billi ngħixuha fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Billi aħna wkoll insiru bħal oħrajn il-ferħ tiegħi, l-esperjenza tiegħi ta' Alla lanqas inżomma għalija. Imma bħal Marija naraf ukoll inwassala lill-oħrajn. Il-padri tal-Knisja kienu jħobbu jagħtu isem ieħor lil Marija, Kristofora, li tfisser dik li ġor lil Kristu. Però dan l-isem kienu jagħtuh ukoll il-kull Nisrani. Għax kull Nisrani, kull imammet jaħtieġ li jkunu wkoll Kristoforu, dak li jwassal lil Kristu lill-oħrajn. Kemm hi xi ħaġa sabiħa. Hawnhekk nixtieq naqsam magħkom esperjenza li sejrin ngħixu b'mod simboliku, imma jalla tkun vera. Għadni kemm ġejt informat il-bieraħ tard bil-lejl li nhar it-tnejn li ġej sejjer jiġi hawn f'dan is-santwarju ta' Pinu il-lampa bid-dawl tal-paċi minn Betlem. Din xi tkun. Intom tafu li fil-grotta ta' Betlem, fil-Knisja fejn twilet Ġesu,
hemm dejjem ix-xemat u l-imsiebaħ jixxelu lejl u nar. U kull ċertu snin tinxtel lampa minn dan id-dawl ta' Betlem u iddur diversi pajjiżi fid-dinja kollha biex kull pajjiż jieħu dan id-dawl minn din il-lampa li jinxtelet fil-grotta ta' Betlem biex imbagħad kulħadd kull min irid jieħu fanal u jixel ix-xema tiegħu u jieħodha id-dar. Jieħu f'daru id-dawl ta' Betlem. Huwa ġest simboliku. Imma dan x'irid jgħidilna. Ejjew aħna eżjes indaħlu f'darna id-dawl ta' Ġesu li dan id-dawl jiġina biss mill-kelma tiegħu. Intom araw ftit anke l-frażi li spiss ngħidu meta tkun inkwitat mifxul. Aħna x'ngħidu? Ħallini bħalissa tkellemniex għax għandi moħħi dalma sħiħa. Ma nafx se nagħmel mudlam. Għalhekk aħna niċċelebraw it-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu bil-qudiesa ta' nofs il-lejl, mhux għax nafu il-ħin x'intwieled Ġesu, imma biex nuru li fil-qalba tal-lejl Ġesu jitwielet għalina biex ikun id-dawl fid-dlam tagħna. U għalhekk nħeġġiġkom ngħidilkom minn issa stess, nhar it-tnejn dan id-dawl ħajkun hawnhekk fis-santwarju tagħna fit-8 waqt il-qudiesa ta' 8:30 ta' filgħodu. Fit-tmiem il-qudiesa kull min jiġi jiġib miegħu xi fanal għaliex ma tistax tieħu x-xema tixel id-dar bir-reħ tintfielek. Jixel ix-xema fil-fanal u jieħodha miegħu id-dar u tistgħu iżommuha f'dawn il-jiem tal-miliet. Mhux tant biex ngħid għandi id-dawl ta' Betlem, imma biex dak id-dawl ifakkarni fl-importanza li Kristu jidħol u jdawwal id-deċiżjonijiet tagħna, il-ħajja tagħna bil-kelma tiegħu kif dawwal il-ħajja ta' Marija u ta' Eliżabetta. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jirġi jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika. Nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejja ħuti eżies impoġġu it-talb tagħna fl-iben ta' Marija u nitolbuh biex jiġi fostna biex jidawwalna bid-dawl tal-kelma tiegħu. U ngħidu flimkien ejja mulej Ġesu, ejja mulej. Nitolbu sabiex il-Knisja fuq l-eżempju ta' Marija bil-qawwa tal-Ispirtu twassal lil Kristu fil-qalb ta' kull bniedem. Nitolbu għall-gvernijiet sabiex jarfu jirrispettaw id-dinjità ta' kull bniedem u jaħdmu għal paċi vera fejn is-saltan għal dejjem il-ġustizzja. Nitolbu għalina il-koll biex bħal Marija narfu il-ħwejjeġ kbar li jagħmel magħna il-mulej
u magħha ninsġu innu tarat il-ħajr nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, kompli mulej ixħet id-dawl ta' imħabtek lill-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla, inti għażilt lill-Verġni Marija biex tħejji dar xierqa għal ibnek. Għati lill-Knisja tiegħek l-Ispirtu biex tkompli twaslek lill-bnedmin kollha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li dawn l-offerti li aħna ġibna fuq l-artal tiegħek jitqazzu mill-Ispirtu Santu u li bil-qawwa tiegħu fil-ġuf ta' Marija Verġni tnissel ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru il-profeti kollha fix-xandir tagħhom, l-Om Verġni nislitu u stennitu bl-akbar għożża. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u orjieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema, aħna ntennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati, ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistannewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu biex kif Marija waslet fid-dar ta' Eliżabetta l-preżenza ta' Ġesu li mliet dik id-dar bil-ferħ, hekk ukoll is-saltna tiegħu tiġi fid-djarna u ngħidu flimkien missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati jarina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Qarbina ta' xewqa. Ġesu tiegħi, jiena nemmen fik li tassew tinsab fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Inħobbok fuq kollox u nixtieqek fir-ruħ tiegħi. La darba issa ma nistax nilqek f'qalbi sagramentalment ejja l-inqas spiritwalment. Jiena nagħnqek daqs li kieku ġejt ġewwa fija. La tħallaqat li jiena ninferet minnek.
Nitolbu. U Alla li tista' kollox, aħna tqarbinna bil-ħobs tas-sema li huwa ir-ran tal-fidwa ta' dejjem. Nitolbuk li aktar ma joqrob il-jum tal-festa tas-salvazzjoni tagħna, aktar nikbru fir-rabta tagħna miegħek biex niċċelebraw kif jixraq il-misteru ta' twelid ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Namlilkom xi avviżi. L-ewwel ħaġa nerġa' ntenni jekk rigward id-dawl ta' Betlem li se jkun fis-Santwarju ta' Pinu minn nhar it-tnejn waqt wara l-quddiesa ta' 8:30. Iċ-ċelebrazzjonijiet tal-lejl tal-Miliet. Mela, il-ġimgħa 24 ta' Diċembru fis-6:30 ta' filgħaxija ikun hawn il-quddiesa tal-Fġieli. Fil-waqt imbagħad il-quddiesa li fiha niċċelebraw it-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu tkun fil-11:30 li tibda bil-priedka tat-tifel, imbagħad iċ-ċelebrazzjoni tal-quddiesa li titmexxa mill-Kardinal Mario Grech. Is-Sibt imbagħad jum il-Miliet il-quddies ikun bħal dak ta' nhar ta' Ħadd, ġifieri fis-6:15, fit-8:30, fl-10 u fil-11:15 ta' filgħodu. Imbagħad is-santwarju jagħlaq u jerġa' jiftaħ nhar il-Miliet fil-4 ta' wara nofsinhar biex hekk nagħtu ċans lil dawk li jgħinu fis-santwarju joqogħdu ftit ħin ukoll mal-familjari tagħhom. Is-santwarju jiftaħ fil-4 u jkun hawn quddiesa oħra fil-5 ta' filgħaxija. L-appell tiegħi huwa tħallux il-qrar għall-aħħar minuta jew għal qabel il-quddiesa ta' bil-lejl. Ftakru li bħala saċerdoti qiegħed waħdi u anke jien ikollna xi saċerdoti ieħor li se jiġi jgħin anke għall-qrar imma mbagħad inkunu rridu nieħdu sehem fil-quddiesa u għalhekk ma nħallux il-qrar għall-aħħar minuti. It-tlieta imbagħad sejrin nagħmlu l-ħasil tas-santwarju għalhekk inħeġġeġ biex min jista' jgħin it-tlieta fil-għaxija fis-7 sejrin niltaqgħu flimkien biex nagħmlu l-aħħar tindif għall-festa għażiża tal-Miliet. Fuq kollox għada l-ħadd inħeġġu min jista' imur minnu b'saħħtu imur jagħti id-demm. Bħalissa fl-isptarijiet tagħna hemm nuqqas kbir ta' din ir-riżorsa hekk importanti għall-ħajja. L-isbaħ rigal li nistgħu nagħtu. Borża demm issalva ħajja. Tistgħu tagħmlu dan billi tmorru il-berġa tax-Xewkija għada il-ħadd bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. Issa għandna kif tafu hawn il-kunċert tal-Miliet mill-Iskola Cantorum Jubilate u nitlobkom tilqgħu l-appell li se jagħmlilkom l-organizzatur biex nimxu kif suppost. Hekk biex nimxu mal-protokolli li qed jitolbu minna l-awtoritajiet tas-saħħa l-waqt kunċerti bħal dawn li qed isiru fil-Knisja wara kollox biex nibżgħu għas-saħħa ta' xulxin, nitolbu lil dawk li jibbukkjaw il-post tagħhom għal dan il-kunċert biex wara ċelebrazzjoni tal-quddiesa jmorru fuq wara ħalli jirreġistraw isimhom. Ħajkonna kull isem irreġistrat. L-oħrajn li qegħdin hawnhekk biss għall-quddies nitolbuhom joħorġu bil-mod mill-bibien tal-Knisja ħalli kemm jista' jkun inkunu qed nibżgħu għas-saħħa ta' xulxin. Għalhekk nitolbu l-kooperazzjoni tagħkom biex minn dak kollha li ħajibqgħu għall-kunċert imorru fuq in-naħa ta' wara hemm l-ushers u hekk ikunu jistgħu jirreġistraw isimhom biex nagħtu bidu għall-kunċert fil-ħin. Nirringrazzjakom. Ejdu tliet Marijiet u nitolbu hekk il-Marija biex twassal lil Kristu fid-djar tagħna. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom.
Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.